Il-Prim Ministru Robert Abela sostna l-importanza tal-osservanza tar-regolamenti u d-dixxiplina partikolarment brabta ma' persuni li qed jgħixu f'pajjiżna kawża ta' immigrazzjoni kemm regolari u irregolari. Huwa għal dan waqt intervista fuq il-programm Sibt il-Punt kif aċċenna wkoll għall-importanza tal-infurzar tal-liġijiet u tenna li min qiegħed f'pajjiżna irid iġib ruħu sew bl-istess mod għal Maltin u Lawċin li jimxu mal-qafas ta' regolamenti li jgħoddu għal kulħadd. Jekk inti ġej ġewwa pajjiżna għax hemm ħtieġa li tiġi ġewwa pajjiżna timxi b'mod mill-iktar ċar mar-regolamenti tal-pajjiż, mal-liġijiet tal-pajjiż li titiżżomm il-buon ordni u tkun qiegħed hawnhekk b'mod legali. Min mhux qiegħed hawnhekk b'mod legali, jew min qiegħed hawnhekk b'mod legali ma jikser il-liġijiet tal-pajjiż, allura hemmhekk żewġ konsegwenzi għandek l-ewwel waħda illi titressaq il-qorti u t-tieni waħda id-deportazzjoni wkoll. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-qasam tax-xogħol f'pajjiżna fejn qal kif ħafna setturi f'pajjiżna jaħdmu persuni barranin. Fost oħrajn Dr. Abela rrimarka r-riforma li saret ftit ilu b'rabta mal-vetturi white plates jew white tags kif ġew implementati numru ta' bidliet li jagħmlu tajjeb għal suq li beda jara żieda eċċessiva ta' pjanċi ta' dak it-tip. Il-Prim Ministru spjega li dan sar anke f'kuntest li l-Gvern mhux se jippermetti lobby s-sigurtà tal-persuni li jgħixu f'pajjiżna. Dr. Abela rimarka li kull min iħaddem għandu jkun responsabbli għal ħaddiema tiegħu u jagħtihom id-dinjità li jixirqilhom. Dan anke fid-dawn ta' realtajiet inġusti li bdew jiġu nnutati f'pajjiżna u li qed joħolqu d-diffikultajiet. X'sitwazzjoni kellek? Sitwazzjoni hija u din forsi qed insibuha f'setturi oħrajn ukoll li dak li jkun jaf illi jista' jdaħħal ġewwa l-pajjiż ħaddiema kemm irid jew fehem li hu hekk għax ir-realtà turik mod differenti. Imma ngħidu kien hemm regolamenti li wieħed seta' jsib minn kif jipprova jdur magħhom. U allura dak li jkun ma jibżax għal ħaddiem. Il-Prim Ministru rat ħajru koll il-Pulizija u l-Forzi tal-Ordni għax-xogħol siwi li jagħmlu ta' kuljum u temm jgħid li l-messaġġ huwa wieħed ċar li s-serjetà u d-dixxiplina f'kull settur f'pajjiżna għandhom jiġu nfurzati u kull wieħed u waħda minna għandu jimxi mar-regolamenti.